Ix-xena tal-Apostlu Tumas li qiegħed ideħ fil-kustat ta' Ġesu, fil-pjagi ta' Ġesu, hija xena tal-ġenn. Hija xena li timlina b'ferħ u fidi. Hija xena illi tneħħi kull dubju mill-qalb tagħna fuq il-qawmien ta' Ġesu minn bejn l-imwiet. Mulej tiegħi u Alla tiegħi nistqarru ma' Tumas. Inselmilkom u nistedinkom għal 281 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Din ix-xena tal-ġenn ta' Tumas li qiegħed ideħ fil-pjagi ta' Ġesu, is-sinjali eterni tal-imħabba tiegħu għalina kif kien iħobb isejħilhom il-mibki Papa Franġisku, hija xena li tiftijem fl-ewwel dera ta' Ġesu 8 ijiem qabel, nhar l-ewwel ħattilejt fil-għaxija. San Ġwanni fakkarna kif il-biża tal-Apostli, l-eluq tagħhom, in-nuqqas ta' fidi tagħhom, kważi kważi d-disperazzjoni tagħhom tinbidel b'ferħ li diffiċli tiddiskrivih. San Ġwan biss jgħid id-dixxipli ferħu meta raw lil-mulej. Kien għadna mill-bieb magħluq imsakkar. Kien selmilhom għal darba dal-btej is-sliem għalikom. Għaliex verament il-veru slim huwa frott il-qawmien ta' Ġesu minn bejn l-imwiet. Imma f'dik l-ewwel dera nhar ħattilejt fil-għaxija, Ġesu kien nefaħ l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Kien tom dik il-qawwa tremenda, l-ewwel don, l-aqwa don, il-don per eċċellenza frott il-passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħu. Jagħtihom l-Ispiritu li kellu jmexxihom u jtihom il-qawwa biex ixandruh ħaj, biex ixandruh lill-bnedmin kollha ta' rieda tajba. U bis-saħħa tal-Ispiritu Santu jagħtihom l-awtorità, il-missjoni, il-ministeru illi waslu il-maħfra ta' dnubiet frott il-passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħu. Xi ġmiel. Jien nistħajja li Tumas li qiegħed ideħ fil-kustat, subaj fil-pjagi, qed ilaqqam lilu nnifsu fl-imħabba ta' Ġesu, qed ilaqqam lilu nnifsu fil-mewt u fil-qawmien ta' Ġesu. Aħna wkoll bħal Tumas nemmen li nistgħu nqegħdu idejna subajna fil-pjagi ta' Ġesu. U dan nagħmluh kull darba li nersqu għas-sagrament tal-qrar. Għaliex fis-sagrament tal-qrar tassew nidħlu fil-misteru tal-imħabba ta' Ġesu. Inqegħdu lil nfusna fil-pjagi tiegħu u nirċievu frott il-mewt u l-qawmien tiegħu il-maħfra ta' dnubiet, maħfra li wassal li ngħixu is-sliem tal-għid. Jalla dejjem inqegħdu jdejna fil-kustat ta' Ġesu u nduqu il-ħnina divina tiegħu fil-maħfra li nirċievu fis-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.